L-awtoritajiet fir-Renju Unit intensifikaw il-ħidma tagħhom wara l-arresti li saru brabta ma' cyber attack fuq il-Bank of Valletta. 6 huwa l-ammont b'kollox ta' persuni li ġew arrestati brabta ma' dan l-attakk fuq is-sistemi tal-BOV, attakk li kien seħħ fi frar tas-sena li għaddiet. Kollox jidher li dawn il-hackers kienu rnexxielhom jużaw numru ta' kontijiet biex jirċievu fondi mill-bank bl-ammont itella 13 miljun euro. Wieħed minn dawn il-kontijiet kien jinsab f'Belfast u fih ġew trasferiti ma' 949,000 euro. Dawk li serqu dawn il-flus irnexxielhom biex b'dawn il-fondi jixtru numru ta' oġġetti b'valur li anki jtella il-110,000 sterlina. Fost l-oħrajn nxtraw arloġġi Rolex minn ħanut f'Londra, nxtraw ukoll karozzi ta' tip Jaguar u Audi. Fit-22 ta' Jannar kienu saru żewġ arresti f'Londra u wieħed inżamm għal sigħat għall-interrogazzjoni. Fit-30 ta' Jannar raġel ieħor kien arrestat f'Belfast. L-għada fil-31 ta' Jannar żewġ tirġiel taw lilhom infushom lill-Pulizija f'Belfast ukoll. Raġel ieħor ġie arrestat fl-ajruport ta' Heathrow wara li ritorna miċ-Ċina fir-Renju Unit. Is-sitta jinsabu miżmuma fuq suspett ta' ħasil ta' flus, frodi u serq. Intant f'kummenti li tal-medja Ingliża l-kap ta' National Crime Agency ta' Belfast, David Cunningham, qal li din il-ħidma saret konġunta mal-Pulizija ta' Malta u qal li l-punt ta' tluq tas-suspett kien meta kont bankarju f'Belfast intuża biex minnu jgħaddi ammont kbir ta' flus.